Editorjal tal-Gazzetta Malta Today innota kif il-programm ta' tilqim kontra l-COVID-19 f'pajjiżna kien wieħed suċċess u taħalli riżultati. Dan għaliex minkejja ż-żieda fil-każijiet, in-numru ta' pazjenti fl-isptarijiet minħabba l-COVID-19 huwa ferm inqas din is-sena mis-sena l-oħra. Hawnhekk l-editur tal-Gazzetta jgħid li hemm spjegazzjoni realistika waħda l dan kollu li l-programm ta' tilqim kien wieħed ta' suċċess. L-editur fakkar li l-vaċin qatt ma kellu lan li waqqaf milli wieħed jinfetta ruħu bil-virus, iżda da bil-ħaq qed inaqqas l-effetti severi tal-virus. L-editorjal irrikonoxxa ħsibiet ta' nies li jsiru xettiċi fuq it-teħid tal-vaċin wara li ħadu l-ewwel dożi u issa tiġibuha bitqila biex jieħdu l-booster. Hawnhekk ingħad li għamel sew id-Deputat Prim-Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern li saħaq fuq it-teħid tal-booster biex dan jipproteġina x-xhur xitwin wara li l-ewwel dożi proteġewna s-sajf u l-ħarifa. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija l-Mediċina tas-Saħħa Pubblika ħarġet stqarrija quddiem iż-żieda fil-każijiet pożittivi għal COVID-19 quddiem sfidi fl-isptarijiet, l-Assoċjazzjoni appellat għat-teħid tal-booster u anke biex it-tfal jitlaqmu. Qalet li l-vaċin jgħin biex is-sitwazzjoni tiġi kontrollata u biex l-iskejjel jibqgħu miftuħa. L-Assoċjazzjoni rmarkat ukoll favur l-osservanza ta' miżuri importanti kontra t-tixrid fosthom iż-żamma tad-distanza soċjali u l-ilbies tal-maskri.